Skit totali mill-Gvern, skit totali mill-Ministru tal-Ġustizzja, skit totali mill-Kummissarju tal-Pulizija. Għaddew aktar minn 24 siegħa minn mindu Times żvelat li raġel prominenti fil-qasam tal-kummerċ f'Malta qed jissemma bħala suspettat fost dawk li ordnaw l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Aħbar li xokjat lil bosta għalkemm sa issa għadha ma ġietx żvelata l-identità ta' dan il-businessman. Mhuwiex magħruf lanqas jekk il-Pulizija proċedietx fuq din l-informazzjoni sensittiva. Il-Gazzetta sostni li rad dokumenti li juru illi wieħed mis-suspettati għamel testament ftit tal-jiem biss wara illi f'Diċembru tal-2017 il-Pulizija arrestat lill-aħwa Alfred u George De Giorgio u lil Vince Muscat fuq suspetti li poġġew u splodew il-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia. L-istess gazzetta qalet ukoll li l-Prim Ministru Joseph Muscat u Chief of Staff tiegħu Keith Schembri mistennija jiġu mħarka bħala xhieda fil-każ li għaddej bħalissa fil-qorti. Skont sorsi qrib l-investigazzjoni, l-assassinju kien ordnat fil-bidu tal-2017, iżda mbagħad ġie post. Eventwalment ingħata il-go-ahead għal-qtil tal-ġurnalista f'Awwissu tal-2017 li ma delitt ġie eżegwit fis-16 ta' Ottubru ta' dik is-sena. F'Ġunju tal-2017, jiġifieri bejn il-ħruġ tal-ordni oriġinali u l-posponiment tal-istess ordni u l-ħruġ tal-ordni finali f'Awwissu ta' dik is-sena, il-Prim Ministru Joseph Muscat sejjaħ elezzjoni ġenerali bikrija. Dawn ir-rapporti ġabu reazzjonijiet internazzjonali fosthom ir-rapporter tal-Kunsill tal-Ewropa Peter Omzik. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia minnaħa tiegħu qal li skiet ta' Kastilja dwar dawn ir-rivelazzjonijiet huwa skiet li tarrax.